Tkompli l-kritika ħarxa fil-konfront tal-gvern din id-darba mill-President tal-Union tal-Infermieri u Qwiebel Paul Patch illi kundanna l-mod li bih il-gvern qed ikompli jberba il-flus sabiex jaġevola lin-nies tal-qalba u ma jagħtix każ liż-żgħir. F'post fuq il-midja soċjali Paul Patch tefa' dawl fuq il-fatt li l-gvern sab eluf ta' euro biex irroxx lill-erba' ex-deputati tal-gvern iżda l-Infermieri u Qwiebel m'għandux ċenteżmu. Paul Patch kiteb li l-Prim Ministru Robert Abela u l-Ministru tas-Saħħa misshom jistħu għal mod kif qed jitrattaw lill-Infermieri u Qwiebel meta riċentament qalulu b'mod ċar li m'hemmx flus biex jiġu inċentivati dawn il-ħaddiema li tant huma importanti għall-isptarijiet. Għalkemm għall-ex deputati tal-Labor fil-kliem Paul Patch ma no problem. Il-President tal-MUMN kien qed jirreferi l-informazzjoni żvelata fil-Parlament illi kkonfermat kif erba' ex deputati Laburisti qed jieħdu bejniethom aktar minn €1,000,000 f'konsulenzi. Turija ċara tal-mod li bih tal-qalba qed jitħanżru kif iddikjarat id-deputat Rosjan Cutajar. Wara ċċess bejn il-membru parlamentari Laburista u negozjant Jorgen Fenech li ġew pubblikati aktar minn ġimgħa ilu, il-poplu għadu bla risposta għal min kienet qed tirreferi eżatt Rosjan Cutajar meta qalet li kulħadd jitħanżer. Iżda kollox jibda jieħu kuntest differenti meta wieħed jara kemm daħlu fil-but dawn l-ex deputati Laburisti li huma biss parti żgħira mill-istampa kollha li għadha trid tiġi żvelata. L-informazzjoni ħarġet minn mistoqsija parlamentari tad-deputat nazzjonalista Mark Anthony Sammut fejn sar magħruf li erba' ex deputati Laburisti ħadu bejniethom il-fuq minn €1,000,000 f'konsulenzi jew pagi minn fuq dar il-ħaddiem Malti li jħallas it-taxxi. Jidher li l-aktar li gawdhom il-pakketti finanzjarji approvati mill-Gvern kien Gavin Golija li daħal €388,000 f'perjodu ta' 5 snin, warajh Luciano Busuttil b'total ta' €350,000 minn 8 ministeri. Warajh imbagħad hemm l-ex deputat Silvio Grixti €234,640 minn 5 ministeri differenti u kważi €60,000 għal Etienne Grek bejn l-2020 u l-2022. Banalisti politiċi jgħiduna li dan kien speċi ta' rigal tal-li ċeda postu fil-Parlament biex is-siġġu tiegħu ħadu l-ħabib ta' Robert Abela Clyde Caruana li llum huwa l-Ministru tal-Finanzi, l-istess Ministru li riċentament fil-Parlament qal li hemm bżonn li nissikkaw iċ-ċintorin.